Il-Gvern mhux qed jieħu bis-serjetà s-sigurtà tal-iskejjel. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika f'Ħallija fejn tkellem dwar kwistjonijiet ta' aggressjoni fl-iskejjel. Kważi 90% tal-għalliema kellhom esperjenza ta' aggressjoni waqt xogħolhom. Huwa kompla jitkellem fuq il-problemi li għaddejjin minnhom l-għalliema. Irreżenjaw 57 għalliem waqt li fl-ewwel xahar biss ta' din is-sena irreżenjaw 9 oħra. Il-Gvern daħaq bl-għalliema. Il-Gvern ma jinteressax is-settur tal-edukazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-problema tal-housing u kif il-Prim Ministru qed jgħid li huwa arroganti min jistenna li jkollu saqaf fuq rasu. Il-Prim Ministru huwa arroganti u lil dawn in-nies ma jaromx bħala persuni, huwa arroganti u illi jarhom bħala numri, huwa arroganti u bla ruħ soċjali il-Gvern li n-nies diġà biss wara 5 snin qed jarhom dut. Il-Gvern tal-Labor, il-Gvern Soċjalist ammetta illi falla fil-qasam soċjali. F'6 snin f'dan il-qasam il-Gvern ma għamel xejn. Adrian Delija qal li Joseph Muscat qed jgħidet lill-anzjani li jekk ma jiġux il-barranin mhux ser jieħdu l-pensjoni tagħhom. U taf x'qal Joseph Muscat ukoll? Taf għalfejn il-problema? Mhux għax ħoluq qawwota, għax l-anzjani tagħna qed jgħixu iktar. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li l-anzjani għandhom ħafna x'joffru lis-soċjetà u se jkun qed jiggarantixxi li jgħixu ħajja diċenti wara li jkunu għamlu ħajjithom kollha jaħdmu u jagħtu l-kontribut tagħhom lill-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li s-sensiela ta' Direct Orders tat-tindif San Vincenz imorru kontra l-prinċipji ta' governanza tajba fit-tendering għax-xiri ta' servizzi pubbliċi. Huwa qal li l-kumpanija waħda li kellha l-perjodu qasir tingħata Direct Order għat-tindif ingħatat b'9 miljun euro fi 3 snin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li l-Gvern qed idaħħal il-pajjiż f'morsa bil-politika tiegħu li jkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni. Għaliex min-naħa se jibqa' jġib aktar barranin kull sena u min-naħa l-oħra aktar proprjetajiet u kirjiet qed jolew. Adrian Delija qal li meta hawn min m'għandux saqaf fuq rasu l-Gvern irid jagħti art pubblika bix-xejn għall-ispekulazzjoni u l-bini u qed jinsisti li jaħbi l-ftehim li kien iffirma fl-2015 mal-privat dwar l-iżvilupp ta' żona strateġika f'San Ġiljan u ma jridx jippubblikah. Matul din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista ressaq proposti konkreti għal qbiela u l-qasam agrikolu f'pajjiżna. Adrian Delija sostna li minn dawn il-proposti jistgħu jgawdu ħafna nies u mhux il-ftit magħżulin. Huwa temm id-diskors tiegħu billi ħeġġeġ li kulħadd sabiex jagħti semu issa li dalwaqt waslet l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u dik tal-Kunsilli Lokali. Taqtawx qalbkom, oħorġu minn hawn mimlijin b'kuraġġ, hawn in-nisa fuq, hemm in-nies hemm isfel, hemm in-nies fi triq. Ifhmu x'qed ngħidu. Aħna qed nippjanaw mhux għall-partit. Aħna qed nippjanaw għax inħobbu lil pajjiżna. U pajjiżna mhuwiex tan-nazzjonalisti. Pajjiżna huwa tal-Maltin u l-Awċin.